Id-dokument tal-konsultazzjoni pubblika bilan li jirriforma il-mod kif jiġu f'pajjiżna ħaddiema minn pajjiżi terzi jinkludi fih 4 prinċipji ċari u 32 rakkomandazzjoni. L-ewwel prinċipju li fuqu imsejsa din il-bidla jorbot mal-istabilità fis-suq tax-xogħol. It-tieni prinċipju idur ma' drittijiet tal-ħaddiema. It-tielet prinċipju jorbot mal-fatt li jiġu biss il-ħaddiema li hemm bżonn u r-raba' prinċipju u marbut ma' ħtieġa tal-investiment fil-ħiliet. B'dawn il-proposti min ħaddem se jkun jaqbillu jinvesti fil-ħaddiema li għandu biex bekk iżid il-kwalità u l-produttività u mhux jibbaża il-mudell tiegħu fuq numri kbar ta' ħaddiema li jrid iġib. Sansitra il-gvern qed jipproponi li kumpaniji li jkeċċu ammonti sostanzjali ta' ħaddiema ma jkollhomx il-jett li applikaw għal ħaddiema minn pajjiżi terzi, filwaqt li kumpaniji ġodda ma jistgħux jinfetħu minn persuni minn pajjiżi terzi. Aktar minn hekk qabel wieħed iħares li impjega persuni minn pajjiżi terzi, irid ikollu miegħu ħaddiema minn Malta jew mill-Unjoni Ewropea biċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea igawdu mid-dritt tal-moviment ħieles. Fi proposta oħra jingħad li min iżomm ħaddiema li diġà għandu se jħallas inqas għal proċeduri ta' tiġdid mal-awtoritajiet meta mqabbel ma' min iġib ħaddiema ġodda li se jkun irid iħallas iktar. Persuni li jiġu Malta b'viża li mhix marbuta ma' impjieg mhux se jkunu jistgħu jingħataw permess ta' xogħol b'hekk tingħalaq toqba li qed tiġi abbużata u li tista' twassal għal sfruttar tal-persuni. Fil-fatt il-politika proposta tisħaq li f'Malta kull ħaddiem irid ikun stmat dinjità u tinkludi diversi miżuri li jaħsbu għal dan il-għan fosthom il-ħlas kont tal-bank għal ħaddiema ġodda minn pajjiżi terzi, filwaqt li persuni li jitilfu x-xogħol f'Malta se jkunu jistgħu idumu sa 60 ġurnata biex isibu xogħol alternattiv differenza mill-10 tiem tal-lum. B'hekk terġa' tingħata opportunità lil ħaddiema li jkunu saru jafu lil Malta minflok jiġu oħrajn ġodda u hekk ukoll jitnaqqas il-potenzjal ta' sfruttament.